Mela, il-klip li talna bih lura fl-istudio stana huwa eżatt fuq xi sejrin nitkellmu. Għandi miegħi lil-Kane Side se nitkellmu fuq il-lob responsabbli. Diġà għajna l-ġimgħa l-oħra Kane. Merħba l-ewwel u grazzi tal-li qiegħed magħna llum. Tiziana u nsellem lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Proset. Mela, il-fondazzjoni għall-lob responsabbli u hawnhekk fuq l-iskript tiegħi għandi numru 1777. X'inhu dan in-numru u għalfejn għandna nċemplu? Ara, biex nibda Tiziana, nixtieq nagħmel referenza għal prinċipju tal-lob f'pajjiżna. Sewa. X'inhu dan il-prinċipju li l-lob għandu jitwettaq b'maniera ta' responsabilità ġusta u trasparenti. Il-bogħod mill-korruzzjoni u l-kriminalità u fl-istess ħin li ż-żgħar tagħna dawk l-aktar vulnerabbli ikunu protetti. Ekku. Issa lura fl-2014 ġiet imnedija din il-fondazzjoni fejn aħna niġbru fondi mill-entitajiet tal-gvern, setturi tal-lob u entitajiet oħrajn biex insaħħu r-riċerka fejn jidħol lob responsabbli u l-vizzju tal-lob, naħdmu fuq l-edukazzjoni, inkomplu insaħħu l-arfien hemm barra fuq x'inhu lob patoloġiku, il-vizzju tal-lob, eċċetera. U inkunu ta' spalla għal dawk li jkunu għaddejjem il-problema tal-vizzju tal-lob. Hemmhekk se norbot mal-mistoqsija tiegħek tas-servizz tagħna 1777. Permezz dan is-servizz li ġie mniedi lura fl-2015 mill-onorevoli chairman ta' dak iż-żmien Silvio Xkembri, nilqgħu telefonati ta' dawn il-persuni li jkunu għaddejjin mill-vizzju tal-lob. Dejjem il-persuni stess iċemplu? Le, sawwet tgħid, mhux il-persuni stess biss, anzi iċemplu aktar rabat jew ħbieb ta' dawk il-persuni forsi konċernati illi hemm bżonn għajnuna għal xi membru tal-familja. Ekku, nirċievu dawn it-telefonati, għandna staff imħarreġ matul is-sena kollha. U jekk nistgħu nirreferuhom għal xi aġenzija, nirreferuhom aġenziji bħal Caritas, Appoġġ, Millennium Chapel, jew inkella nippruvaw nilqgħu għal problema tagħhom permezz ta' għajnuna li tingħata mill-fondazzjoni stess. Sewa. Jeżisti xi servizz ieħor barra n-numru 1777 li ħajkun in-numru l-iktar ħansemmu jew ħanitkellmu dwaru bħalissa. Però jeżisti xi numru ieħor fejn daw il-persuni ibatu minn vizzju jew forsi dawk viċin tagħhom diġà semmejnihom jagħmlu kuntatt magħkom b'mod ta' kuntatt ieħor? Iva, ara barra mis-servizz tal-Helpline Nazzjonali 1777 li nixtieq ngħid hawnhekk li huwa Helpline free of charge u l-persuna tista' żżomm l-anonimità kollha tagħha, aħna għandna s-servizz ukoll tal-online chatline. Jitlu fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u bottom right corner isibu link fejn jistgħu jiċċettjaw mal-istaff tagħna. Jiġifieri prattikament flok iċemplu bit-telefon jistgħu jiċċettjaw bil-computer, laptop. Illum il-ġurnata nafu kemm hi iktar faċli bħalissa kulħadd. Ekku. L-online chatting u fl-istess ħin naħseb anke l-online gaming semmejna ħar darba. L-affarijiet qed isiru wisq iktar faċli. Biex kultant naħseb illi ma nibdewx nindunaw kif tispiċċa vizzju. Ngħid għalija jiena pereżempju qiegħda d-dar l-ewwel ħaġa nagħmel naqbad il-mobile u tħalt fuq Facebook. Ekku. Ġifieri meta wieħed ikun jaf illi għandu problema, pereżempju? Ara, l-esperjenzi varjaw. Normalment persuna tibda tinduna li qiegħda tagħti importanza żejda lill-lob, lill-vizzju. Tqum filgħodu taħseb fil-lob, torqod bil-lejl taħseb fil-lob. Issib diffikultà fuq il-post tax-xogħol, ma tibdix tikkonċentra.
issib diffikultà fl-istudji tagħha dawn iż-żgħażagħ tagħna li l-ħsieb tagħhom imur fuq l-online gaming. Ta' sikwit il-ħin kollu isibu problemi fir-relazzjonijiet tagħhom. Relazzjonijiet soċjali mal-maħbubin tagħhom, relazzjonijiet fuq ix-xogħol. Affarijiet minn daw li jiena dejjem ngħid li l-aktar pass diffiċli huwa l-ewwel pass. Imma nixtieq ngħid ukoll biex il-persuni hemm barra li għaddejjin mill-problemi jagħmlu kuraġġ anke l-qraba ta' dawn il-persuni għaliex iva ikun hemm frustrazzjoni, ikun hemm dwejjaq, ikun hemm biża' għax il-maħbub tiegħek, il-maħbuba tiegħek daħlitek fi problemi finanzjarji. U di tista' tkun il-problema eżatt mhijiex tagħhom. Ġifieri huma wkoll qed jispiċċaw. Ekku. Jiġu parti mill-problema, mill-konsegwenzi li ġib miegħu il-vizzju. Inħeġġuhom aħna bħala fondazzjoni iċemplu is-servizz qiegħed hemmhekk, in-nies qegħdin hemmhekk biex jgħinu, taqtawx qalbkom pass u flimkien naslu. Iċemplu iktar nisa jew irġiel? Ara mill-istatistika li għandna iċemplu aktar nisa u raba tal-vittmi. Sewwa. Iva. Ġi naħseb ma nafx imma forsi kif għadna il-persuna li qiegħda minn barra tispiċċa qisha parti minn li xu kollha, ġifieri mhux biss min għandu il-problema, id-dejjaqni l-kelma problema, ma mhux biss min għandu l-vizzju li forsi mhuwiex qiegħed jinduna, imma anke n-nista madwaru jista' jkun qegħdin fl-istess ċirku illi maqbudin ukoll u anke huma stess għandhom bżonn l-għajnuna. Ekku. Hawnhekk nixtieq nagħmel referenza wkoll Tiziana għal servizz tagħna tas self-bearing forms. Sewwa. Dawn huma formuli ta' esklużjoni jimtlew mill-vittmi, mill-persuni jkunu għaddejjin mill-problema tal-vizzju u jeskludu lilhom innifshom għal 6 xhur, sena jew jekk jipprovdu ċertifikat mediku jistgħu jeskludu lilhom innifshom għal perjodu indefinit ukoll. Iċemplu 1777 jagħmlu appuntament magħna ħajsibu l-istaff lest biex jimlew il-formuli kollha. Imbagħad aħna naħdmu flimkien mal-Awtorità Maltija tal-Logħob l-MGA u nżommu statistika u nżommu d-database aġġornata. Barra mill-land-based gaming parlors li huma casinos, winet tal-logħob, eċetera. Is-sena d-diel ħankun qegħdin naħdmu fuq l-online self-bearing. Ġifieri mhux biss inti teskludi lilek innifsek minn casino partikolari, imma teskludi lilek innifsek ukoll mid-dinja tal-online. Proset, mela, in-numru li għandna niftakru 1777. Anka jekk intom m'għandkomx dan il-vizzju, anka jekk forsi m'intix ċert jew ċerta illi qed tidħol fil-vizzju, billi nċemplu maħniex se nagħmlu ħsara. Ġifieri kif qed jgħidilna Kejn hawnhekk għandna numru jiena naffaxxina ruħi Kejn. Kemm qed nintaqgħu ma' nies u entitajiet differenti waqt kalamita li qegħdin hemmhekk lesti kulħadd qed jgħidlek u jgħidilna kollha kemm aħna qed ngħinukom is-servizz hemm qiegħed. Is-servizz huwa b'xejn. Ġifieri kull ma nagħmlu fil-verità issaqsi telefonata milli mbagħad ikun tard wisq u forsi l-affarijiet jikbru iktar. Ekku. L-istaff qiegħed hemm, il-fondazzjoni qiegħed hemm biex tgħin, nerġa' nirrepeti, tiddejqu xejn, m'hemmx mistħija f'dawn l-affarijiet, ċemplu, żommu l-anonimità kollha u aħna lesti li ngħinukom tikkumbattu din il-pjaga soċjali li qed tolqot bil-mod lil pajjiżna wkoll. Proset, grazzi Kejn tal-li kont magħna. Jiena minn hawnhekk ħanibqa' ftit hawnhekk, tista' tibqa' inti miegħi hawnhekk Kejn għax għandi